Tnieda il-Malta International Food Festival li din is-sena se jsir bejn is-6 u l-10 ta' Awwissu fuq il-Fosos tal-Furjana f'edizzjoni li mistennija tkun waħda mill-akbar laqgħat ġew organizzati. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo qal li dan il-Festival tal-Ikel organizzat mal-Malta Food Agency u s-settur privat għandu warajh għan nobli li jirrifletti l-qalb ġeneruża tal-poplu Malti Wawċi minn barra li se jippromovi tjubija u l-ġenwinità tal-prodotti lokali. Il-Ministru tenna li kull wieħed waħda minna flimkien mal-produtturi lokali aħna ambaxxaturi għal promozzjoni u l-appoġġ tal-ikel Malti li għandu dejjem ikun il-platt preferut. Dan mhuwiex sempliċement festival li tiġi hawn tiekol u tmullem, imma dan huwa festival ta' tomijiet, ta' kultura u ta' identità. Għaldaqstant aħna bħala Ministeru qegħdin hawn illum sabiex nagħtu spinta lil prodott lokali, il-prodott bnin Malti u Wawċi. Ngħid grazzi u prosit tassew lill produtturi lokali għax huma l-ambaxxaturi tagħna u jippromovu l quddiem l-ikel bnin Malti u Wawċi. Id-direttur tal-festival, Jonathan Patch, qal li bil-parteċipazzjoni ta' aktar minn 100 esebitur f'5 żoni differenti se jkun hemm għażla tal-fuq minn 1000 platt minn madwar 40 kċina ta' pajjiżi differenti li jirriflettu l-kulturi ta' diversi komunitajiet internazzjonali li hawn fil-Gżejjer Maltin. Sintendi li kell Malti se jkun fil-qalba tal-festival fejn anke se jkun hemm il-preżenza ta' rappreżentanti mill-biċċerija pubblika b'firxa ta' prodotti tradizzjonali ibbażati fuq il-laħam. Min barra l-ikel se jittella wkoll programm ta' mużika mill-aqwa minn tribute bands waqt li fit-tieni jum tal-festival il-fosos jinbidlu f'atmosfera latina permezz ta' sfin salsa u baċċata kif ukoll ikel u mużika mill-pajjiżi Latini. Robert Borch fisem il-Missju Malta għal huma se jkunu responsabbli mill-parti internazzjonali tal-Malta Food Fest. Saħaq li għal sena oħra se jsir ġbir ta' fondi favur proġetti tal-ilma li l-missju għandha fl-Asja, l-Amerika t'isfel u l-Afrika biex jiżdiedu aktar boreholes, bjar u ġibjuni li waslu ilma nadif lil familji fqar f'żoni remoti.